Il-Fera tal-Anzjani tal-Partit Nazzjonalista l-APAN akkużat li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li qiegħda tipprova taħbi r-realtà tat-telf elettorali tal-25 ta' Mejju li għadda. Fi stqarrija maħruġa mill-email personali tal-President tal-APAN Remigio Bartolo, kunsillier f'Ħattart u eks-segretarju privat tal-eks kap nazzjonalista Lorenz Gonzi, ingħad li l-pajjiż għandu bżonn oppożizzjoni maqquda. L-istqarrija li kienet approvata b'mod unanimu mill-Kumitat Eżekuttiv tal-APAN qalet li t-tmexxija tal-partit tista' tikseb biss il-fiduċja tal-poplu jekk kulħadd jiġbed ħabel wieħed. Fl-isfond tal-ġid fil-miftuħ fuq il-medja soċjali bejn esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista, Bartolo qal li dawn għandhom jieqfu jperċu d-differenzi mal-erba' tirjieħ. Hawn iddikjara li l-fiduċja fil-Partit Nazzjonalista tista' tinkiseb biss jekk il-partit ikun maqut u kredibbli. Fid-daw tal-fatt li t-tmexxija nazzjonalisti fuq quddiem Clyde Puri prova jċekken it-telf enormi li ġara il-Partit Nazzjonalista, Bartolo qal li biex il-partit ikun kredibbli għandu l-ewwel jaċċetta r-realtà tat-telfa tal-25 ta' Mejju u ma jippruvax jaħbiha taħt it-tapit. Fid-daw tas-sejħa li saret minn Gonzi biex Delja jitlob vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu, Bartolo sostna li għandhom jittieħdu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn ibsin kemm huma ibsin u fl-aħjar interess tal-partit u mhux ta' xi aġenda personali. Dan biex skontu l-Partit Nazzjonalisti jerġa' jkun vera l-partit tal-poplu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.